Il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi kienu jgħidu missirijietna. Din is-silta li se naqra mill-Vanġelu ta' San Mark turina kif Alla kapaċi iħarbat il-pjanijiet ta' nies ħżiena u jdawwarhom għall-glorja tiegħu. Mela, Mark kapitlu 14 vers 1. Wara jumejn kienet il-festa tal-Għid u tal-Għażmi u l-qassiesin il-kbar u l-iskribi bdew ifittxu kif jaqbduh bil-qer u joqtluh imma qalu mhux nhar ta' festa li ma jkunx hemm xi rewwixta tal-poplu. Jidher ċar li l-edewwa ta' Siedna kellhom il-ħsieb li jonżbu lil Ġesu u jeħelsu minnu baxx baxx. Għalhekk iddeċidew li jħallu l-festi jgħaddu u mbagħad iwettqu l-pjan tagħhom meta l-Pellegrini kienu rritornaw lura lejn darhom. Imma Alla fil-provvidenza tiegħu qalbilhom kollox. It-tradiment ta' Ġesu seħħ qabel ma kienu ħasbu l-qassiesin il-kbar. Il-mewt ta' Siedna seħħet f'dak il-jum meta Ġerusalemm kien iffullat bin-nies u l-festa tal-Għid kienet fl-aqwa tagħha. Għax Alla ried illi s-simboliżmu tal-ħaruf tal-Għid iseħħ fis-sagrifiċċju ta' ibnu l-ħaruf tal-Alla għall-fidwa tagħna. Huma ħasbu li se jġibu fix-xejn is-saltna ta' Kristu fil-fatt bla ma kienu jafu huma kienu qed jgħinu biex iwaqfuha. Huma ħasbu li se jsiktuh imma minflok huma għenu biex jinkiteb il-kapitlu kruċjali tal-Evanġelju il-mewt redentiva tal-Messija li għadha tixxandar sal-lum. Tassew kif tgħid l-Iskrittura anke l-għadab u l-ħażen tal-bniedem Alla idawru għall-glorja tiegħu. Dan kollu jagħtina faraġ kbir. Ngħixu f'dinja ta' taqlib u xi ftit jew wisq ninkwetaw meta naraw tant oppożizzjoni kontra t-tagħlim u l-valuri nsara. Imma ħalli qalbna tikkalma u tistrieħ meta niftakru illi Alla huwa l-awtur tal-istorja umana u juża saħansitra il-ħażen tal-edewwa tiegħu irażnu fejn hemm bżonn biex jintlaħaq lan tajjeb għall-glorja ta' Alla u għall-fidwa tal-poplu tiegħu.